Issa l-oħra, il-valur tal-frott u l-ħaxix li nbieħ mill-Pitkalija kien jott għal kważi 28 miljun euro. Dan ħareġ skont ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Hawnhekk ġiet innotata żieda sinifikanti ta' aktar minn 6 miljun euro meta mqabbel mas-sena 2021, is-sena li fiha twafqet il-Malta Food Agency li tmexxi il-Pitkalija. Dan hekk kif f'din is-sena imsemmija il-valur tal-frott u l-ħaxix kien ta' aktar minn 21 miljun u 500,000 euro. Brabta ma' dawn iċ-ċifri, One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Malta Food Agency, Brian Vella, li sostna li dawn in-numri huma sinifikanti, hekk kif dan juri l-impatt li kellha din l-aġenzija. Li għamlet l-aġenzija huwa li organizzat il-Pitkalija. Aħna ngħidu li minn post ta' kontroversja l-Pitkalija, illum ġie post fejn il-bidwi jista' jserraħ moħħu. Vella spjega li l-bdiewa li jgħoddu għal 1800 li huma irreġistrati mal-Pitkalija huma fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni li ssir mill-Aġenzija u ssir konsultazzjoni mal-għaqdiet tal-bdiewa u l-stakeholders. Hawnhekk semma li l-Aġenzija għamlet numru ta' inizjattivi sabiex għandha fiduċja mill-bdiewa anke f'dik li għandha x'taqsam mal-qalba diġitali. Għandna l-IT core system li kull prodott li jiġi bil-bidwi ġew l-Pitkalija ikun reġistrat. Min hemmhekk imbagħad id-data ma li tidħol fis-sistema tagħna għandna platform li huwa jista' jagħmel aċċess għalih il-bidwi fejn jara l-statements u anke il-prodotti jew kemm ġab flus. Għandna platform ieħor li jista' jaċċessa għalih ix-xerrej, allura jista' jsegwi anke kemm għandu jagħti flus mingħand min xtara, kemm xtara, min hu l-bidwi u hemmhekk qed insidu l-traċċabilità, hemmhekk qed nitkellmu ix-xerrej u mbagħad ix-xerrej nafu li ovvjament qed ibih lill-konsumatur. Brian Vella qal ma' One News li l-Aġenzija għandha pjattaforma biex isegwi s-suq fil-Pitkalija dak li jkun għaddej b'mod dirett u tara li jkun hemm sigurtà tal-ikel. Fost inizjattivi l-ġodda mill-Aġenzija hemm dik ta' app diġitali sabiex ma jkunx hemm ħela tal-ikel. App li ħadd indirizza anke l-ħela tal-ikel għaliex aħna hawnhekk daħħalna sistema fejn dak kollu li mhux li ma nbieħx ġewwa l-Pitkalija, dak li jibqa' tajjeb dak jingħata il-food banks. Imbagħad dak li huwa ħażin imur il-waster fejn isir compost u jiġi ritorn lura bħala compost u jingħata b'xejn lill-bidwi. Dik ħadd tikber u ħadd infirex ukoll anki mas-supermarkets li jekk hemm supermarket li għandu aġin, pereżempju li wasal biex jiskadi u tajjeb għal konsum jiġi uploaded fis-sistema u s-sistema b'mod diġitali jkun jista' jitqassam anke il-food banks, whatever, u hemmhekk ħajkun hemm pjan li ħajtħabbar fil-ġimgħat li ġejjin.